Fl-ewwel 9 xhur tas-sena nġabru 1000 borża tad-demm aktar mis-sena li għaddiet. Madankollu l-Bank tad-Demm kmieni l-ħadd filgħodu iddikjara stat ta' emerġenza. Kif jistqar l-infermier li jaħdem fil-Bank tad-Demm, Tony Mikallef. Tony Mikallef jispjega raġunijiet l-agħla riżorsa tad-demm spiċċat. Das-sajf kien sajf ikkaratterizzat minn ħafna inċidenti, bżonn ta' demm straordinarju anke minn operazzjonijiet illi ħadu demm iktar milli kien previst. U ma nistawx ma nsemmux il-ħafna marċ li għaw bil-kanċer illi parti mit-trattament għaw u għaddem. F'temp ta' jumejn jeħtieġ li nġabru 300 borża tad-demm. Kull ma hemm demm huwa 20 borża tal-iktar grupp li jintuża li huwa il-grupp O positive. Dak mhuwiex aċċettabbli assolutament. Biex taxxaqad dal-lejl reġa' intuża ħafna demm. Jekk ma jinġabarx biżejjed demm, l-operazzjonijiet li huma ppjanati li jsiru fil-jiem li ġejjin jistgħu jitħassru. Għalhekk il-Bank tad-Demm qed jappella b'mod speċjali lil raba ta' dawk li ser jagħmlu operazzjoni biex imorru u jagħtu d-demm.